Mingħajr is-servizz pubbliku, il-Gvern ma kienx ikun kapaċi jwettaq il-miżuri straordinarji li saru tul il-pandemija biex ikunu sostnuti l-familji u n-negozji. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela fl-indirizz tiegħu ta' konferenza bit-tema insaħħu s-Servizz Pubbliku li se tagħlaq il-kapitlu tat-tiġdid tas-Servizz Pubbliku u tiftaħ dak tat-tisħiħ tal-istess servizz. F'dawn l-aħħar xhur qatt ma kellna prova aħjar ta' kemm is-servizz pubbliku huwa flessibbli kif ukoll effiċjenti. Tant li jaraf ikun hemmhekk bħala dejjem ta' spalla għan-nies. Il-Prim Ministru semma fost l-oħrajn ix-xogħol bla preċedent li sar dwar il-kunċett tax-xogħol mid-dar, magħruf bħala remote working, li sara fi kwalità ta' ħajja aħjar fi żmien ta' sfidi kbar. Dr. Abela tkellem dwar il-viżjoni tiegħu għas-servizz pubbliku fi żmien li ġej, imsejjes fuq it-teknoloġija, in-nies u s-servizz. Dan bi pjanar għaqli u effiċjenza biex mill-isfidi jinħoloq futur aħjar. Fil-fema tiegħi, is-servizz pubbliku għandu jara kif jibqa' lider il-mexxej kif wera tul dan ix-xhur tal-pandemija, dejjem fuq quddiem. Dan għaliex illum il-ġurnata ħadd ma jiddubita mill-livell għoli ta' servizz li joffri s-servizz pubbliku lill-klijenti tiegħu, lin-nies. Segretarju Permanenti EWLIENI Mario Kutajjar qal li qatt fl-istorja tas-servizz pubbliku ma sar xogħol f'perjodu daqshekk qasir. Fakkar kif lura fl-2013 il-Gvern kellu viżjoni ċara ta' fejn irid jasal u wasal b'investiment ta' xejn inqas minn 200 miljun euro mifrux fuq 6 snin. Meta tkellem dwar il-viżjoni fis-settur, il-kap tas-servizz pubbliku qal li s-servizz pubbliku jrid ikun wieħed ta' eċċellenza fil-5 snin li ġejjin. Forsi min jgħid servizz pubbliku servizz ta' eċċellenza. Ngħidilkom biss li fl-2013 konna ftit li jemminna li nistgħu nirranġaw is-servizz pubbliku. Illum hemm poplu sħiħ jemmen li kapaċi ninbidlu u kapaċi nilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Huwa refera għal sħariġ lokali li wara kif 3/4 tal-poplu Malti Wawċi jemmen li saret qabża enormi fejn jitlu servizzi online u 60% jemmnu li s-servizz pubbliku tjib ħafna mill-2013 l-hawn.